il-pandemija tal coronavirus et komplit ħalli aktar vitmi e kif laħal sijat raġel ta' 92 sena tilef ħajtu wara li rizulta pozittiv fis ta' xar. fl ħarjem u kienetina tal-kura f-residenza San Vincenz da Pol kienet is suprintendent tas saħħa Publika il-Professur Charmin Gawċi li ħabret matul il-konferenza tal-aħbarijiet ta' kull ġimgħa fejn spjegat ukoll kif fl-aħħar 24 sija irriżultaw 94 każ pożittiv ġdid bit-total issa jammonta għal 11786. minnaħal l-ohra fl-axar sijat fi 110 personi. għal s me ta' weħet jot l-dawn u l-183 vitma sissa il-kazi attivi u ma' 1606 il-professur Gawċi spiegat li minn dawn 186 persuna et jina taw il-kura fl-isparijiet u rezidenzi, fost 18 fil-taqsima tal-kura intensiva u 12 fl-IDU tal-ispar materdej fil watli li fl-ispar ġenerali ta' għawdex mem lebda pazjent relatat mal-Covid-19. L-aktar fosti rezidenzi għall-anzjani li għandhom pazjenti rikoverati għal-virus em rezidenza Good Samaritan. Ftit jimbot mill festi tal-miliet, il-Suprintendent tas-Saħħa Pubblika tenniet l-appell li żgħażagħ biex anke huma r regolamenti ta' restrizzjonijiet. Dan meta l-aktar każi li riżultaw sissa huma dawk li għandhom bejn 25 u 34 sena. Wek nappellaw din il-ġenerazzjoni pjuttost ta' eta' iżjed żgħira li ridu nieħdu ħsieb u kawtela Nafu li għandek iktar riskju ta' komplikazzjonijiet f'nies li għandhom iktar età. Però jistaj kollok u koll komplikazzjoniet fizzar, jistaw koll kollok long-hold symptoms li jinti jistaj kollok sintomi wara, pero u koll għandek ċans li dawn il-nista dawn l-etajiet kunu edin f'kuntat ma' nis li juma vulnerabli un bat jaddu l-virus li l-om. Fl-istessu għat l-appell taħħa biex kemmu possibli u jħet jivita l-fullar u l-kuntat bla bżon. Importanti li nipqaw nsegwu dawn il-mizuri kolla li għanna fil-post li għanna palmet nevitaw li fullar u nevitaw li jahna nkunu f'kuntat dirett ma nis li soltu ma nkunux x-edin maħħum. Misosija dwar ħassib tal-pazjenti li kollom zjarat regolari fi ċentru tal-onkoloġija sarenti ni li jissetu kollom jamlu l swap test fil-isptar materdej il suprintendenta tas saħa publika serħet ras nis li minkejja l-bidla fil-post il-proċess xorta duħet sigur la darba u jħed jibqa' fil-karozza il-swabbing center stana, kolla kemmu man nkluż dak ta' mater il-nis u jieġu swabbi għadi tru a drive-thru. Għifir forsi għalmin min għar, inti bħaz għaddi bil-karotza tijak, emmek inti għaj kollok li t-tihid lek li li għadek fil-karotza, għallura inti protett min dak l-ambjent kolla. Flebda mot li inti ma ta għamani soħrajn. Il-professur għawċi t-kelmet dwar il-vaċin li mistennija sal fil-bidu tas-sena ġdida, Spjegat li t-tilqima muset tkun obligatorja kifu kolli mem lebda periodu stabilit, sa meta tkun lestiet l-aħħar fażi peress li dan jiddependi mill provista li tkun qed tasal.